Camileri. Bħal eremit maqtuħ minn nies għal-pissiġar l-ollier immur sabiex naqla li xien spiċċaw l-uliet jaħdmu fl-ibliet l-aħħar bidwi fit il-Ghasel u jien jinżlu fit il-Ghasel f'dawk il-ġranet sbieħ nies għall-passiġġati jiġu għall-mistrieħ rabaz dingat biss riservat għall-isniter u l-klib tal-kaċċaturs minn il-gamem wara l-moħriet naħdem fiskiet l-aħħar bidwi fit il-Ghasel u jien għal-bebbux jol-fjuri satar minn ġol blat jinżlu fit il-Ghasel jiġu nartaħat kien staġun xott kem bata l-frott wal-ħidmiti xi prezz dal-aħħar jiem kont ftit għajjien wara l-moħriet naħdem fiskiet l-aħħar bidwi fit il-Ghasel u jien. Proset ħej, kantunetta mill-isbaħ, l-aħħar bidwi fit il-Ghasel. Semi Bartolo